Videoblog wara il rezultat ta' referendum. Għadna raqda omna fil-ħodu xoħl pas-soltu u stajna forsi u koll ċertu kalma n l-affarijiet. Ma jena mux analizi għanamil, l-analizi jisiru n-nis li juma oġġettivi. F'dal kas jena niddikjara li jena soġġettiv. Soġġettiv għalix provajt kem jkun, provajt namil dak li stajt biex nikonfinċi kem jkun nis li u le. Nibda biex nejt l-ewel intop li kena kien meta kienem dittahwida sa' liġi bil-Malti u liġi bil-Inglis flatta referendum. Kena verżjoni bil-Malti li ma kienx taqbel bil-Inglis. U għalek il-mistoqsija ma kienie ċiva u kella tkun le, għax meta s-dinilu l latta referendum l-orrif fil-uffiċċju tal avagar Ġenerali laqas kienu jafu jitraduċu Imma ma jimpurtax, mhux aħna biss nagħmlu żballi, mu raqieko agħmen nażball ta' dan it-tip. U għalhekk il-mistoqsija kienet le. Mill l-iktar ħaġa sorprendenti f'danak kolluwa, mhux bħalma jaħsbu Joseph Muscat u Simon Busuttil, in-nies diġa' kienu deċiżi. Mhuwiex veru li kieku Joseph Muscat qed jgħid kien jikkampanja iktar kien jikkonvinċi aktar Laburisti. 20 filmija, kważi 20 fil-mija baj 20 fil li kellhom xi forma ta kuxjenza laburista kienu deċizi jivvutaw le għal-kacċa ferrebbija. U kem kanta, ma kantax Joseph Muscat, xorta wahda kienu se jivvotaw le. Ġiviri, irrit jifema, ma jifemix, dan dinija fl-opinjoni tijaj il vanġelu Meta Joseph Muscat iddikjara li hu se jivvota ifa, u bazikament kienet jiejt, il-laburisti kolla jivvutaw pali. Unbat wara, ovvijament, għal intikom il liberta ma dawk kollha kunnu kolla teatrini. Fil-kamp tal-kamp nazjonalista, e għan kunnu ċari. Il-nazjonisti laqqas ik għal, sajmu il-kelma kera u vulgari bil malti hija laqqas ik-kalkulawx. Il-nazjonisti fil-maġġuranza assoluta taħħom, kważi 70%, diġa kienu dġedu, jissifutaw le. Il-realtà hija marufa il-laboristi umma iktar li jari li -dak li jiejt il-mexxej. Dan u għafatt, fil-kab naċanista, innis umma inqas lejali xiejt il-kab. Joseph Muscat ma jistax jahraf mil fat li kiku ma tkellimx ki kullum il-deċizjoni jgħa differenti. Jiejt xiejt il greppa tal-iva hija grazzi għal-Joseph Muscat. U għal din raġuni għandu ċertu responsabilta' għalek u għamil s u għamil s u għal li ju se jkuni bes ħafna ma l-kacċaturi illegali, skużani mux illegali, kacċaturi li jiksu l-liġi u għal li ju ma minna Ovjament dinija dak li Joseph Muscat. Bkur rispet li jtjiet Joseph Muscat, jina ma naqbilx il-kacċaturi fil maġġuranza tagħhom taħħom u ma nis li meta jarasa asfur sabieħ li jkun protetz kont il-liġi mux jil-għawħ id-damdmuħ, u jaqtluħ. Il-bira rajna il kaċċaturi ħeġin fit-triq. il kaċċaturi li ħbow matul daw l-erba ġemat. Min flok persuna, podġow persuna u d-djem, jisima Grima, u di Katling Grima -katlin -gri kienet il-witx la-kacċaturi, mossa intelligenti ħafna. Li bradu xej, kien suġġeriment nasib ma kienx ġej mill-Malta Today jew mill-Independent, mis-Sunday Times li Joseph Muscat oġbu li jikkritika għallhom irdu nagħmlu l-kontijiet tagħna. Ja ma naħseb kien ġej minn xi jaref f'xi partit politiku. Għandhom kull dritt jagħmlu l-affarijiet u kien mossa intelligenti. Imma realtà hija il kaċċatur li se għal nhar it-tlieta mhumiex il-kettlingrimijiet tad-dinja huma n-nies li matul izmin kollu jemnu, jemnu li dan id-dritt taħħum, id-dritt taħħum li juħorġu u jisparaw. Izmin jitrin bidlu. E eh, punt, sitta, kważ iktar minn sitta, ġifir differenza la 2.200, u midejn, jemnu, e janku 125k, ġifiri 125,000. Malti u għawċi, jemnu, jemnu, li mandux ikun hemm kaċċa fir-rebbija. Daw poġġew il-prijorità ambientali minn qudiem. U jekk il-politiċi jazlu li jinjoraw għadi, jażla tagħhom. Jistaw jagħmlu dikjarazzjonijiet li jridu. Għax il-punt sagrosant huwa li minista l-qudiem id-dinja mbidlet. Id-dinja mbidlet u l-kontijiet il-Prim-Ministru Amel Għamilniehom. Il-kontijiet huma li aħna maħniex bil-spaga nirrepetu dak li jajdu l-politiċi, aħna blis paga nejdu dak li u għasowa u dak li jemżon. U għalek minn l-lum il aħna sen kunu mux bis klib tal-kacċa għanuza dil-frazi fuq il-politiċi, fuq min jiet viċini l politiċi min il-sabbat u jajt li għandu jajt, imma sen kunu kol vigilanti. Sen kunu vigilanti mux bis fuq il-kussjoni ambientali pal-kacċa u l insib s-semmi l-insib, għax l-insib il-gvern għandu infringement position mill-Europa kontriħ tal-li minn kaj għal li Joseph Muscat ma kienx weddu fil-manifest elettorali u minn kaj għal-fat li għaf, li għaf, li għakontra kontra il-liġi tal-Unjoni Ewropea u fuq l-affariet l oħra Fostom l izvilup l-intenzjoni tal izvilup fostom il-problema li għandu dan il-gvern, par ta' għabel, Li meta jiġi għall-ċerja ambientali ambjentali jpoġġihom mhux fil-First Division, mhux fil-Second Division, mhux fil-Third Division, ma fil-Fourth Division. U għalfejn qed jitkellmu hekk, għax li lil linnin mill-istatistika, min-numri, u mill ċifri sbieħ, hemm ukoll pajjiżna. Pajjiżna li ħaqqu ikollu rispet, ħaqqu li jiġi prezervat, mhux għalina, imma l-familji tagħna għat-tfal Għal-nies li jafu li wara li nħarġu barra mill-bieb, għandna bżonn li ikonna pajis isba, u da verament pajis isba. Jena nishtiqnejtek da kien rizultat pozittif ħafna. l organizzazzjoni xaut, moviment xaut, ma kella ebda esperienza ta' kampanjar. Ma kella ebda partit politiku madwara. Ma kellix il-prezempju l president tal-partit tal laburista, meta ta' mur jivvota fuq Facebook jaj, jilli vvota iva, Ma kellux li li l każini kazini politiċi li juru n-nis li għandhom jivvota l liva pal maġara ħazzebbuċ, ma kenix deputati li apertament jiejdu li votaw Iva, għanzi ma kienxem deputat wieħed li kellu il-kuraċ, jow kif jiejt bl-Inglis di metaforik il-bolz, u nejdu, nafu xat nejdu, li jiejt li u se jivota le, għax sempliciment jibżob bil-voti. minn keja kollox, bizgic, repet il iva Emma realistikament, issa li jintrebaħ u il kuraċ, U l kuxjenza tal-Maltinu l-awċin, li mux bħal naċ ta' bendu, id-deċidow li bazzikament jibgħatu messaċ. Irrispettivament jikum ix laburisti, nazjonisti, tal-alternativ, mux interesanti fil politika l-ambjent għandu jitpoġġa fu il-pedestal u jina tal-priorita. Importanti li fdaw il ġan li ġajin, jissibu ċans li tappoġġaw daw laqdiet kolla differenti. Nsemmijom il birdlife il-din la telwa, fl l-ambjent aħjar, il-ramblers. Daw ma kolla li huma qed jaħdmu fissem l-ambjent. Importanti wkoll li semmu l-ħenkom fuq social media, fil-gazzetti, fuq radijiet. Dan huwa żmien li min ivvota le għandu jkollu ċertu pride li għamel xi ħaġa mhux għax l-partiti politiċi, imma għamlu xi ħaġa għax verament jemlu fih.